esperienza valida u kienet pozittiva. Aħna ġajna għamilna analiżi tal-kampjonat. Da, għavoljet u kampjonat dejjem issib l-irqaqat, dejjem issib dok l-affarijiet li tista' tibruja bihom. Ġajna bdejna fuq l-istess nota fis-sens li anka ftit darba bdejna mill-bitu, taf li players kellna u diġà fil-fatt diġà ħadna żewġ tazzi Euro Cup u Super Cup. Però issa dan huwa kampjonat twil, kampjonat li huwa fuq medda ta' 10 xhur sewwa, ġifieri l-iskwadra li hija kollha importanti mill-wieħed sal 20 jew 21 kemm qegħdin. Alright, ġifieri dawn huma żminijiet li tibda, tħares il-tibda l-oma l-oma, tħares il-qudiem ukoll għax inti trid taħdem anke fuq long term ta' sena, però l-ewwel tibda taħdem fuq il-logħbiet li jkunu ġejjin, speċjalment l-ewwel logħba, aħna ħarsu lejha l-ewwel logħba dejjem tkun tal-kampjonat ma tafx fejn, għandek stampa ċara ta' xejn mhux bħal meta tibda tara timijiet għaddejjin, u mbagħad ninkomplu naħdmu fuq dawk il-logħbiet li jkunu ġejjin wara l-oħra. Aħna jkollna ġiġa l-iskeda, jkollna l-pictures waħda wara l-oħra li ma ħanilagħbu, allura nibdew naraw, nibdew nsolvu, naraw x'in huwa il-potenzjal tagħna ma l-oħrajn. Aħna nerġgħu nagħmlu fl-iskwadra kollha kompluta, ħassanu l-oħra, nerġa' kull ieħor, aħna kellna ċertu plejers li bdew anke ċertu plejers mbagħad li ma komplewx mbagħad jidħlu. Aħna l-importanti li f'kull partita nieħdu l-ottimu ta' kull plejer, ta' kull plejer li jilgħab. Anka dak li jkun riserv bl-entużjażmu kollu biex ikunu pożittivi biex nerġgħu nirsistu għalli dan il-kampjonat fejn il-supporters dejjem jibqgħu warajna żgur anka kważi kważi fin-nuqqasijiet għax dak kulħadd jista' jkollu xi ħaġa għax il-futbol huwa vast, huwa tont, huwa miftuħ li ħadd ma jipprevedih u nisperaw li inkomlu fuq is-sena l-oħra.